Il-Gvern qed jibqa' jisfida lill-Union tal-Għalliema quddiem il-fatt li għadu m'hemm ebda qbil bejn iż-żewġ partijiet. Permezz ta' komunikat uffiċjali, il-Ministru Clifton Greenman bant lill-edukaturi ittra b'informazzjoni dwar is-suppost pakkett finanzjarju marbut mal-ftehim settorjali, propju 3 ijiem qabel żewġ elezzjonijiet importanti għal pajjiżna. Din il-mossa ta' Kastilja qed tkun meqjusa bħala propaganda rħisa sabiex il-Gvern jidher li ta' żieda minkejja li għad m'hemm l-ebda qbil u allura dan mhux minnu. Fi kliem sempliċi l-Għalliema għadhom bla żieda. Fl-aħħar jiem l-MUT ta' tkonferma iswed fuq l-abjad li għadu ma ntlaħaq l-ebda qbil uffiċjali hekk kif irridu jkunu l-Għalliema li jiddeċiedu jekk jaqblux ma' dan il-ftehim settorjali jew le. U bekk l-Għalliema għadhom ma benefikaw mill-ebda pakkett finanzjarju. Oriġinarjament l-MUT kienu ħabbru li l-proċess ta' voti għall-Għalliema dwar il-qbil settorjali kien se jinżamm qabel is-Sibt, iżda dan il-proċess ġie pospost tal-wara l-elezzjonijiet. L-MUT ilha tispjega lill-edukaturi dak li verament hemm fil-pakkett finanzjarju sabiex jagħtuhom l-istampa ċara u veritier għal dan. Iżda, issa, f'paniku quddiem il-fatt li l-elezzjonijiet jinsabu fuq l-adba, il-Gvern Laburista għażel li jibgħat itri bl-email lill-Għalliema kollha mossa meqjusa bħala propaganda sfaċċata.